Lejla tajba, il-kulħadd. Tajjeb, illum nibdew din il-laqgħa tagħna li ser tkun dwar kif tafu intom qed nagħmlu l-5 ħwejjeġ li wieħed irid iwettaq jagħmel biex l-qrara tkun tajba. Illum ser nitkellmu dwar xi ħaġa ftit partikolari dwar il-fatt li aħna jrid jisobbina tant li ngħidu ma nerġgħux. Ħanibdew billi nagħmlu talba flimkien. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Missier Qaddis, inti taf lil kull wieħed u lil kull waħda minna, taf l-istorja tagħna, taf il-familja tagħna, taf il-ferħ tagħna u taf l-inkwiet tagħna. Inti taf ukoll id-djufijiet tagħna, l-waqgħat tagħna, mhux biex tikkundannana, imma biex terfana. Biex tassigurana li inti tħobbna mhux biss kif aħna, imma tħobbna u tixtieqna aħjar minn dak li aħna. Inroddulek ħajra għal din l-imħabba tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Marjom mill-Knisja itlob għalin. Aħna fl-att tal-indiema ngħidu ma nidniebx. Qatt u qatt iżjed mhux hekk komplu. Naħrab ukoll minn dak kollu li dari iwaqqani fid-dnub. Issa jew aħna ma nkunux nafu x'għandna ngħidu. Jew minn poġġija dejk poġġija ħdejn ma nidniebx qatt u qatt iżjed. Jew naħsbu li Alla jbagħti bid-dimensja, jista' jkun, mhux hekk. Jista' jkun għax hekk kull waħda li nagħmlu taħrablu mill-ewwel ibagħti bid-dimensja. Allura din l-imbierka ma nidniebx qatt, u aħna ngħidu mhux qatt. Xi tfisser? Ħanippruvaw nitilqu naqra mill-bogħod. Tiġi xi ħaġa ħażina da fuq il-mikrofon. Dak meta nkun se ngħid xi ħaġa ħażina ma jibqax jaħdem. Okay. Ħanippruvaw nitilqu ftit mill-bogħod għax importanti li nifhmuha sew dejn. Alla lilna iħobbna b'imħabba tal-ġen. U Alla hu bħal pittur. L-ewwel iħobbna u jaħsibna. U mbagħad jagħmilna. L-ewwel iħobbna u jaħsibna. Imbagħad il-pittur hekk jagħmel. Hawnhekk hawn diversi li jifhmu fl-arti. Qed nara diversi nies li jifhmu fl-arti. L-ewwel għandik idea u l-idea sabiħa u tħobba l-idea. U mbagħad l-idea poġġija fil-prattika, tikkonkretizzaha, tagħmilha pittura, tagħmilha statwa, tagħmilha oġġett. U jerġa' intu tagħmilha dik l-idea li bdiet bħala xi ħaġa sabiħa u li tħobba tkompli issebbaħa u tkompli tħobba. U Alla lilna hekk ħalaqna. Tgħiduli kif taf? Fil-ktieb tal-Ġenesi għandna miktub. U Alla ra li kollox kien tajjeb. U meta joħloq lill-bniedem, mhux kollox kien tajjeb jgħid, u Alla ra li kollox kien sabiħ ħafna, tajjeb ħafna. Il-kelma tajjeb għalkemm nużaw aħna bħala traduzzjoni għall-kelma Ebrajka tajbe, bl-Ebrajk tajbe jgħidu, bħalma ngħidu aħna, tfisser sabiħ aktar milli tajjeb.
U Alla ra li l-bniedem kien tassew taxxaq bih, taxxaq bil-bniedem. Dan xi fisser? Ifhmu niftejt għax aħna għandna ftit idejat żbaljati dwar Alla. Dan ifisser li lilek lili Alla ma jħobbnejx wara li jara li intajjeb jew ħażin. Dan mhux ħażin dan. Dan iġib ruħu mhux ħażin. Dan mena ta' min iħobbu. Le, mhux hekk. Alla lilna ma jħobbniex hekk. Alla lilna jħobbna minn qabel ma għamilna u jħobbna indipendentement minn x'nagħmlu. Nagħmlu t-tajjeb jew il-ħażin, Alla lili jibqa' jħobbni bħala opra ta' jdejh. U din importanti li nifhmuha u mhux faċli tifhimha dejn Dejn hija konverżjoni kbira. L-indiema li semmejna l-bieraħ titlaq minn hawn. Titlaq mill-verità li lili Alla jħobbni. Mhux għax nagħmel it-tajjeb u l-ħażin, imma jħobbni għax iħobbni. Iħobbni għal xejn, għal xejn. Iħobbni għax ħa grazzja miegħi. Inti kieku mara li għandek tgħidilha inħobbok inħobbok ħafna għax taħsilli, għax tnaddafli, għax issajjarli. Kieku jien dik il-mara nirabilek f'wiċċek. Mhux hekk. Mela inti tħobbni biex jien nagħtik. Kieku inti tiżżewweġ wieħed tgħid daħħal iżdon niżżewġu daħħal nibda nħobbu għax dan għandu ħafna flus. Inti l-min tħobb lilu jew il-flus tiegħu. Aħna qed niftehmu l-imħabba dejjem b'xejn. Gratis. Aħna mhux hekk ngħidu grazzja magħha. X'jiġifieri grazzja magħha? Beda jħobba għaliex? Għal xejn. Għax baħnan, għax ċewċ ngħidu aħna mhux hekk. M'hemmx raġuni għalfejn. M'hemmx raġuni għalfejn. Għax jekk hemm raġuni l-imħabba ma tibqax imħabba. Mhux hekk. L-imħabba li għandha raġuni mhix imħabba. Tiġi negozju. Tiġi kummerċ. Skużawni l-kelma. Min iħobb biex jakkwista xi ħaġa? Min iħobb u jrid jitħallas tal-imħabba? Skużawni, il-prostituti. Mhux hekk. Tħallas biex ta' parsi tkun maħbub, ma fil-fatt mhix imħabba xejn. Issa jekk l-imħabba tagħna hi b'xejn, gratuita, jew l-isbaħ l-aħjar imħabba hi meta hi b'xejn. Din min fejn ġibnija? Għax lilna Alla jħobbna b'xejn. Inti t-tifel jew it-tifla tiegħek mhux b'xejn tħobbhom. It-tifel jew it-tifla tiegħek mhux b'xejn tħobbhom. B'xejn. Mela jekk Alla lilna jħobbna b'xejn, jekk aħna ma nħallsuhx tal-imħabba, il-maħfra li hija imħabba b'xejn, imħabba għal xejn, mhux hekk il-maħfra x'inhi? Imħabba għal xejn. Dik il-maħfra. Il-maħfra ta' Alla li hija mħabba għal xejn bdiet meta? Qabel ma għamilna. Qabel ma ħalaqna. Din iridu nifhmu sew. Li l-maħfra tal-Alla beda jaħfrilna, Alla beda jħobbna b'xejn meta? Meta ħasibna, ħabna b'xejn u għamilna. Dakinhar bdiet il-maħfra. U dik il-maħfra, dik li mħabba b'xejn, mhux se jwaqqafha l-ebda dnub gravi kemm hu gravi. Alla se jibqa' jħobbna. Da mhux qed tgħidu jien, dan tgħidu l-Iskrittura, jgħidu l-Vanġel. U mhux biss ngħidu anke fid-diskors tagħna. Kif ngħidu maħfra bl-Ingliż? Kif ngħidu maħfra bl-Ingliż? Forgiveness. X'jiġifieri forgiveness? X'jiġifieri? For tagħti minn qabel. Forgiving. Tagħti minn qabel ma tirċievi. Kif tgħid maħfra bit-Taljan?
Perdono, bil-Franċiż, pardon. Kif tgħid bit-Taljan? Perdono. X'jiġifieri perdono? Brigal. Imħabba brigal, imħabba b'xejn. Tgħidu li minn għalfejn dan l-istorbju kollu. Li titqer, u jekk tagħmel żball ġod xi ħaġa, jekk Alla jibqa' jħobbok. Jekk Alla jħobbna kontinwament anki meta aħna nisbaljaw. Anzi, il-Vanġelu jgħidilna li meta aħna nisbaljaw, Alla jiġġennena l warajna. Intom tiftakru l-istorja tan-naġa mitlufa? Dan lest li jħalli 99 fid-deżert. Fid-deżert, il-Vanġelu jgħidilna fid-deżert, jiġifieri daw barra. Mhux imħarsejn jew ġewwa, le fid-deżert. Dan lest li jħallihom biex imur wara dik li ntilfitlu. U kieku ntilfu dawk id-99 x'kien jiġri? Kien jagħmel l-istess ħaġa bħalma għamel wara dik il-waħda li ntilfitlu. Mela lilna Alla iħobbna u d-dnub mhux se jwaqfu billi jħobbna. Alla lilna jaħfrilna jħobbna b'xejn mill-bidu u bla tmiem. Għax din l-imħabba b'xejn se twassalna biex aħna ngħixu miegħu fil-glorja, ngħixu miegħu fil-ferħ ta' dejjem. Allura tgħidu li sewwa mela li jħobbna b'xejn aħna nistgħu nidimbu nistgħu nagħmlu li rridu. Mhux jħobbok b'xejn, dan jħobbok b'xejn, mhux hekk. Da jekk iħobbok b'xejn allura ma jimpurtax jekk fejn fien, jekk nieħu xi ħaġa li mixtieq nisraqa, jekk naqlibha lill-mara jew lir-raġel, jekk nikdeb, jekk ma jimpurtax, mhux hekk, jekk iħobbni b'xejn. All right. Però jfisser, jekk tagħmel hekk ifisser li ma fehmx x'jiġifieri Alla jħobbok. Ħanġibu eżempju, ħalli niftehmu. Jien għandi ommi tħobbni b'imħabba tal-ġen, tħobbni mħabba kbira. Mela sew, mela ma jimpurtax għax nilgħab bil-affuċċja, għax tħobbni b'imħabba tal-ġen. Jimporta jew ma jimpurtax? U żgur li jimporta għaliex imma għax naf li ommi tħobbni. Jekk naf li ommi tħobbni, jekk nifhem x'jiġifieri tħobbni, qatt mhu se mmur inti l-affuċċja. Hekk jew le? Hekk jew qiegħed nirraġun ħażin. Mela jekk jien inti l-affuċċja jfisser li jien ma fehmx x'jiġifieri din tħobbni. Ma fehmx. Mela meta jien nisbalja, meta jien naqa' fid-dnub x'ikun qiegħed jiġri? Ma nkunx qiegħed nifhem li Alla jħobbni. Dik illa. Jien nisbalja għax naħseb li jiena nħobb lili nnifsi aktar milli jħobbni Alla. Jien nisbalja għax naħseb li dak li jidher li jien fuq innifsi huwa aħjar minn dak li jidhirlu min għamilni. Allura għalhekk titlaq mill-bogħod ix-xewqa li ma nerġax naqa', li ma nerġax nidneb. Ix-xewqa li ma nerġax nidneb tiġi minn xiex? Mill-awareness minn kemm jien konxju li jien maħbub minn Alla. Minn kemm jien konxju li lili Alla jħobbni b'xejn. U ħanerġa' nsemmi l-eżempju li semmejt fl-ewwel ġurnata, jien joġobni ħafna xi nħossu immedjat ħafna, jekk inħossu magħna dal-eżempju, nistgħu nifhmuh mill-ewwel. Aħna nafu li l-eżistenza tagħna u x'hekk. Il-ħajja tagħna kontinwament tiddependi minn Alla. Kontinwament ġejja minnu, kontinwament qiegħed iħobbni, jien ngħix, jien neżisti, jien nieħu nnifs sempliċiment għax Alla jħobbni. Jekk Alla jieqaf iħobbni, ifhmuni, mhux immut. Għax aħna ngħidu miet minn Alla ma baqax iħobb. Le, jekk Alla ma jibqax iħobbni, jien ma nibqax neżisti. Għax meta mmut, jien mhux ma nibqax neżisti, jien nidħol fil-milja tal-ħajja. Aħna nemnu li meta mmutu, nidħlu fil-milja tal-ħajja, ninaqdu miegħu. Kieku Alla jieqaf iħobbni, kieku issa jieqaf iħobbni, jien nisparix, ma nibqax neżisti propju. Jien neżisti ċertifikat
miktub bid-dem, bil-laħam u bl-għadam tal-imħabba li Alla għandu għalija issa. Issa. Jekk jien inkun konxju minn dejn, allura ngħid jista' jkun jien ma rridx inwettgħu. Imma nerġgħu naqgħu aħna. Għaliex? Għax aħna dgħajfejn. Aħna dgħajfejn. Aħna dgħajfejn. Però il-Mulej ħallilna mezzi u strumenti li jistgħu jenuna biex aħna nibqgħu f'dil-lim. Immaġinaw li tibqa' f'dil-imħabba hekk. Immaġinaw li jint kontinwament ikollok l-awareness li you are truly and really loved bħala persuna, maħbub, int maħbub. Kemm problema kbira ta' ħafna nies li ma nħossinix maħbubejn, no? U kemm nippruvaw nixtru l-imħabba b'kull mod. Kemm problema kbira. Immaġina li inti tgħix b'din il-konvinzjoni. Nistgħu ngħixu għax din ir-realtà, mhix immaġinazzjoni. Alla li jħobbni b'imħabba tal-ġen. Issa jien ngħix biha dejn. Mhux din tittatini l-enerġija biex inkampa mal-problemi tal-ħajja. Mhux din tittatini forza biex naffronta s-sitwazzjonijiet, id-diffikultajiet tat-tfal, min jaf kemm tgħaddu minn problemi tfal tagħkom. Min fejn se nġiba l-enerġija? Jekk jien ma nemminx u ma nafdax illi verament li Alla jħobbni. Dalgħodu ġew fejn xi ommijiet minn Malta illi jagħmlu naħseb li marru żebbewġ u tkellmu fuqha, jagħmlu l-mother sprayer. Jgħidula l-mother sprayer. Ma nafx jekk smajtux biha xi darba. Daw ommijiet jinġabru flimkien 6-7 ommijiet bejnietom weħidhom u jitolbu għat-tfal. Darba fil-ġimgħa. U waħda minnhom tafx qalt li jien din il-mother sprayer bidlit li ħajti għax għalmitni nafda li t-tfal tiegħi fidejn Alla. Għax jien m'iniex kapaċi nikkontrolla kollox fit-tfal tiegħi ħafna minna u xek sakemm it-tfal tagħna jkollhom 7 snin, 8 snin, 9 snin, nkunu drajna nikkontrollaw kollox. Il-ħin tagħhom, x'jagħmlu x'ma jagħmlux, il-ħbieb tagħhom, tant nikkontrollawhom li l-ħbieb tagħhom inġibuhom id-dar li jkunu taħt għajnejna. Mhux hekk u noqogħdu attenti biex jista' jkun kull fejn imorru nkunu nafu fejn marru. Imma meta jkollhom 13, 14, 15 u iktar il-qudiem x'tikkontrolla? Ma tikkontrolla xejn. U jekk tkun control freak, jekk tkun xi ħadd tikkontrolla kollox, tiġġennen. U allura kemm hemm bżonn li titgħallem tafda u titlaq u tintelaq u titlob lil Alla l-uliedek għax ma tistax inti sejr tibqa' il-ħin kollu kieku tista' toqgħod fil-bowt tat-tifel jew tat-tifel intom mhux hekk tagħmlu imnalla għandha l-mowbajl illum għax isma' ċempilli u toħroġ il-ġimgħa flaxija u ssib flaxija u ma ċempillekx jkollok abtit tidħol għaliha minn ġo t-telefon. Minn ġo l-mowbajl. Għax ma tistax tikkontrolla. Meta aħna nifhmu x'jiġifieri Alla jħobbna u Alla jħobbna tassew, aħna il-ħajja tagħna tkun iktar sempliċi, tkun inqas ikkomplikata. Ħanipprova nsemmi u nispiċċa bija. Insemmi xi strumenti, xi mezzi li lilna jistgħu jenuna biex nikbru f'din l-awareness li Alla jħobbna. Is-sagrament tal-qrar. Fis-sagrament tal-qrar x'jiġri? Mena jien anki jekk nisbalja u nidneb Alla baqa' jħobbni. Allura x'jiġri fis-sagrament tal-qrar? Mhux hu li jkun waqaf iħobbni, imma jien li nkun inqtajt mill-imħabba li għandu għalija, jien li nkun tbiet, jien li nkun ħrixt minn din is-sħana u minn din il-kura ta' din il-persuna li trid daqshekk ġejt, jien li nkun ħrixt. U allura permezz tas-sagrament tal-qrar jien nerġa' nidħol, nerġa' norbot il-ħolqa tal-katina tiegħi li nkun qtajt mal-katina ta' Alla li tkun għadha dejjem hemm. Alla li ma jaqafx iħobbni,
Imma jien inkun għalaqtlu l-bieb, nerġa' niftaħulu permezz tas-sagrament tal-qrar. Tejlej mhux biżejjed inqer qudiem kull xi fiss, din narawha jekk Alla jrejt għada. Għalfejn titqerra għand bniedem bħalek, anzi, kultant ħafna minnek. Għalfejn hemm bżonn. Nitkellmu fuq għada jekk Alla jrid. Imma wieħed mill-mezzi importanti ta' kif jien inħoss l-imħabba t'Alla u meta jien immur nistqar ħtijieti. It-tieni, mezz importanti ta' kif jien inħoss l-imħabba t'Alla hija l-Ewkaristija tal-ħadd. Il-Qudiesa tal-ħadd. Dalgħodu kont qed nitkellem ma' żewġ klassijiet tal-Form 5 fit-8 ta' dalgħodu. U kien hemm tfajla staqsitna għalt Don Anton għalt li għax tkellem magħhom imbagħad qedtilhom min irid jagħmel xi mistoqsija jista' jagħmilha. Kien dialogu sabiħ ħafna. U għalt Don Anton għalt li jekk jien ma mmurx il-Qudiesa l-ħadd, nista' nkun nisranija tajba? Mistoqsija intelligenti, U nista' nifhem fejn kienet ġejja miskina din it-tfajla, jiġifieri il-mistoqsija tagħha, kellha din id-diffikultà. U jien qedtilha ħanejlek ħaġa. Qedtilha inti tista' tmur għall-eżamijiet ippreparata mingħajr ma tmur l-iskola, mingħajr ma tistudja. Tista' jien tħoss l-imħabba ta' Alla, tista' tħoss il-kura, il-ħnina li Alla għandu għalejk jekk ma tersaqx lejh biex tħallih iħobbok. Bniedem tajjeb tista' tkun mingħajr ma tmur qudiesa mela le. Bniedem tajjeb raġel fuq l-irġiel tista' tkun mingħajr ma tmur il-Knisja, forsi tkun int stess ikollok il-valuri tal-Vanġelu, forsi tkun taqra int stess, forsi titlob anki barra mill-Knisja, mela ma tistax tkun. U ma jfissirx li se tmur l-infern jew se tintilef, assolutament. Mhux hekk qed ngħidu. Imma jekk aħna rridu ngħixu fil-milja tagħna, l-umanità tagħna, il-fatt li aħna nsara Kristjani, jekk jien irid inħoss li Alla qiegħed iħobbni u b'din l-imħabba allura jien nista' nħobb l-oħrajn għax fl-aħħar mill-aħħar il-ħajja tagħna din hi. Kemm int tħossok maħbub u kemm tipprova taqdi tħobb tgħin lill-oħrajn. Neħħi dak l-affarijiet l-oħra m'għandhomx importanza. M'għandhomx importanza. Min fejn se nġibha din? Jekk mhux mill-Ewkaristija. Meta mmur l-Ewkaristija l-Knisja jien, din naħseb ta' min inħossuha u nifhmuha. Aħna lina diffiċli naqra ċertu affarijiet, tant drajna fihom u drajna ħażejn fihom, illi mbagħad diffiċli tbiddel il-mentalità. Jien ma mmurx il-Knisja biex nagħmel xi ħaġa għal Ġesu. Ġesu m'għandux bżonn l-emejjel tiegħi. Jien immur il-Knisja biex inħalli lil Ġesu iħobbni. Jien immur il-Knisja biex inħalli lilu jsalvani, biex inħalli lilu ifakkarni kontinwament u jiċċelebrani, jifraħ bija. Meta ngħix l-Ewkaristija bis-serjetà, l-Qudiesa bis-serjetà tal-ħadd, jien noħroġ minn hawnhekk il-laħwa. Dan Alla l-imbierek Alla li ħalaq kull ma, li ħalaq kollox, li jżomm li ħaj. Oġbu jiċċekken isir biċċa ħobs u jiġġo fija dal-għodu biex jagħtini enerġija qaw. Kemm hi xi ħaġa kbira dejn, kemm hi xi ħaġa kbira. Jien xi darba fejna fin immur għand xi mara xieħa jew forsi xi ħadd marit, ġelisqu fuq festi. Mbagħad ngħid kieku jien nagħmel din il-festa kbira kull darba li niċċelebra l-Ewkaristija lil Ġesu. Lill-istess Alla l-imbierek. Dan kollu jgħinna inħossu din l-imħabba li Alla għandu għalina u hija l-imħabba li tbiddilna. L-imħabba li tbiddilna. Mhux veru l-imħabba tbiddilna. Aħna mhux hekk ngħidu xi ħadd ikun imqareb fir-raħal imbagħad isib waħda ngħidu x'għamlitlu kif bidlitu qalbitu minn ta' taħt fuq. L-imħabba tbidlek. Tinbidel minn l-imħabba tbidlek. L-imħabba tbidlek. Jew l-imħabba tbidlek jew inkella meta tinżel fil-qiegħ ta' sitwazzjoni ta' problemi serji fil-ħajja. Dawk ibidluk. Meta tmiss il-qiegħ hekk tinbidel. Imma l-imħabba vera tbidlek.
U meta aħna ngħixu qrib din l-imħabba talla, ma jistax ikun li ma nitteħdux xi ftit u ma ninbidlux u ma nsirux inħobbu. L-aħħar ħaġa li nħoss li tista' tgħinna ħafna biex nifhmu l-imħabba talla għalina u allura ninbidlu aħna wkoll u lil Alla ngħidulu iwa ta' nipprova nagħmel kull ma nista' biex ma nerġax, hija proprju dan li qed nagħmlu llejla. Meta aħna nisimgħu l-kelma talla li tibnina, tiffurmana, l-kelma talla għandha kapaċità, li mingħajr, però mhix f'darba, għax f'darba tgħidilkom għamil pritka sabiħa u x'qal, u s-sejn naf x'qal. Mhux f'darba li inti tismagħha u terġa' tismagħha u terġa' tismagħha u terġa' tismagħha. U tkun qed tiffrankalna ħafna dbatija. Meta aħna nisimgħu l-kelma talla, Alla jkun qiegħed jgħallimna jurina kif għandna ngħixu l-ħajja u jiffrankalna dbatija. Tajjeb, ħaniqafaw. Ta' missieri kien jgħidli, trid kaddewmx biex jekk tagħmilha sew, jgħidu kienet sew ta' seta' dam naqra iktar u jkunu jixtiequ jerġgħu jiġu l-għada jew darb'oħra. Jekk tagħmilha ħażejn u ma jifhmek ħadd, kien jgħidli kultant kien jgħidli ton illum il-priet kamil tal-kwadri għall-pittura, jiġifieri ma fehmek ħadd. Meta tagħmilha għall-pittura għall-kwadri jgħidu ma fimniex ta' imma l-mienu ma djemx. Ġifieri, okay. Ma djemx. Okay, ħaniqfu għaw. Ħanamlu ftit adorazzjoni. U nixtieq li l-lejla verament hekk nidħlu ftit f'dil-lidija ta' Alla available għalija fl-Ewkaristija. Iktar ma jgħaddi żmien iktar nifhmu li l-imħabba tikkonsisti fil-preżenza, presence li nkun qiegħed għalik. Mhux hekk intom taqgħu ħafna parents. It-tfal tagħkom ma rridx nerġa' nibda, tagħtuhomx preżenz flok il-preżenz. It-tfal tagħkom għandhom bżonn ta' preżenz, mhux ta' preżenz. Presence, mhux preżenz. Ta' li tkun hemm magħhom u għalihom. Ġesu qiegħed hawnhekk magħna u għalina. Ta' ejjew nidħlu ftit f'dil-lidija ħalli ngħixu nħossu l-imħabba li għandu għalina.
Kristu qiegħed fostna, Kristu qiegħed fostna, Kristu qiegħed fostna llum. Qalbi kollha u bisħieħ dan nemmen fih li Kristu qiegħed fostna. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Sufina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Birek id-dem għażiż tiegħek, birek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artar, birek l-Ispirtu Santu Parakletu, birka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, birka l-Imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, birek Alla fl-Anġli u l-Qaddis, birek l-Santa Marija Verġni Uom, birek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha, birek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha. Il-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, Umm Alla, Umm Alla, itlob għalina mid-imbieħin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Grazzi ħafna mill-ġdejt lill-isqof tagħna Dun Anton. Grazzi lilkom dal-mument sabiħ. Niltaqgħu għadek Alla jrid tinsewx kif fakkartkom fil-bidu għada l-ġabra tkun għas-seminarju u nixtieqilkom ilkoll il-lejla t-tajba u l-lejl it-tajjeb.